Aħna nafu l-prezz. Il-prezz li taw il-lut lil Ġuda 30 biċċa tal-fidda. Kemm il-darba aħna għal-flus bena il-prinċipji tagħna, il-fedeltà tagħna lejn Ġesu. U f'dan il-kuntest l-Għid jiġi wkoll din is-sena. Il-komunità tagħna għal darb'oħra hija mċaħda milli tiltaqa' biex tiċċelebra fiżikament fil-knejjes tagħna, imma fid-djar tagħkom qisu li tkomplu tħeġġu il-fjamma tal-fidi. Tħallu li l-ebda restrizzjonijiet huma kemm huma neċessarji. Imewtu il-fidi fil-familji tagħna. Ma nistgħux ma ngħidux li għajjejna nagħmlu l-isforzi kollha u ħaddieħor ma jimpurtax. Mhix ħaġa aċċettabbli l-aħwa li mal-ħażin jeħel it-tajjeb u li t-tajjeb li jipprova jimxi mal-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa, it-tajjeb ikollu jintalab sagrifiċċji kbar. Li inti tċaħħad lil komunità nisranija milli tiltaqa' 3 ijiem tal-għid hija deċiżjoni kiefra u kulħadd irid jieħu r-responsabbiltà tagħha, inkluż quddiem Alla. Imma waqt li s-saħħa tal-bniedem hija importanti u essenzjali, irridu nifhmu wkoll li d-dritt li wieħed iqim lil Alla ħaj huwa wkoll essenzjali. Essenzjali daqs il-ħajja. Mhuwiex fuq l-istess livell tal-banka tal-lottu u tas-supermarket. Hemm bżonn li aħna naslu saqajn xulxin din is-sena billi naċċettaw l-istedina li nieħdu t-titqiba. Min ma jħodix mhux qed jagħmel biss ta' rasu, imma jipperikola lilu nnifsu u lil ħaddieħor. Dan mhuwiex l-ispirtu ta' Ġesu. Aħna llum inselmu lill-awtoritajiet tas-saħħa, lill-frontliners tagħna li matul din l-aħħar sena b'sagrifiċċju personali u enormi ħaslu saqajn il-proxmu billi jagħmlu id-dover tagħhom.